Miriam Dalli, kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Miriam għandha 37 sena u miż-żewġa. Miriam minn dejjem kienet tinteressa għall-politika. Fil-fatt ta' 16-il sena kienet fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista. Din Miriam meta kienet żgħira. Tgħid li kienet mistħija u sensittiva ħafna. Dan Jack, it-tifel ta' Miriam. Illum Jack għandu biss 7 xhur. Jack il-priorità ewlenija ta' Miriam u tgħid li bidlilha ħajjita ta' taħt fuq. Dawn ommu missier Miriam fit-tieġ tagħha. Tgħid li huma l-idoli tagħha għax tixtieq li tkun bħalhom mat-tifel. U kieku jkollha tmur tikol ma' xi ħadd famuż, Miriam tagħżel li tmur tikol ma' Obama.